Il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola damet aktar minn 30 ġimgħa biex ħadet passi fil-konfront ta' deputata tal-istess Parlament Ewropew wara li rċeviet ir-rapport finali dwar każ ta' fastidju lil 3 assistenti parlamentari. Ir-rapport dwar dan il-ġurnali Observer li nnota li r-regoli interni tal-Parlament Ewropew jistipulaw li l-President m'għandix iddum aktar minn 6 ġimgħat biex tagħti deċiżjoni wara li tkun irċeviet ir-rapport finali dwar każ partikolari. Il-ġurnal irrimarka li dan id-dewmien x'aktarx li se jżid l-ansjetà tal-vittmi f'dan il-każ filwaqt li oħrajn li qed ibatu fi skiet jistgħu jaqtaw qalbhom milli jagħmlu l-ment fil-futur. Il-ġurnal irrapporta li kelliem mal-Metsola qal li hija ma tistax tikkummenta dwar każijiet individwali minħabba s-sensittività u l-konfidenzjalità għal ukoll li hija dejjem tara li jitlestew il-proċeduri kollha meħtieġa u li dan jieħu tul ta' żmien differenti f'każijiet differenti. Madankollu li Observer qal li Metsola ngħatat ir-rapport finali dwar il-każ illi tressaq fil-konfront tal-Membru Parlamentari Ewropea Spanjola Monica Silvana González fi 17 ta' Ġunju tal-2022 u Metsola damet sa aktar kmieni din is-sena biex tieħu l-passi kontrija. Id-Deputata Ewropea tisħaq li hija innoċenti. Il-ġurnal qal li dan id-dewmien ta' 30 ġimgħa seħħ wara każ ieħor li kien tressaq kontra González fis-sajf tal-2021 u dan wassal biex l-assistenti parlamentari li allegatament kienu l-vittmi tal-fastidju tħallew jgħixu fi żmien diffiċli għal 18 il-xahar sħaħ. Dawk it-18 il-xahar setgħu tnaqqsu b'7 kieku Metsola ħadet azzjoni aktar malajr fuq ir-rapport finali li resqilha l-Kumitat Intern li jindirizza każijiet ta' fastidju fil-Parlament Ewropew.